Genau, du gosst nicht mal, il mod, assertiv, lini ġibir, għawek, l-għonna vevoli li obbrinkat, jimponi diskors tijaw. Dan huwa l-istess onorevoli li qabel l-elezzjoni ta' 96 ġi qudiem in-nies u qalhom jiena flimkien ma' sħabi nassigurawkom li neħħu il-VAT. Il-VAT neħħewha. U mbagħad daħlu lil dan il-pajjiż. Gas dawn ġo ħajt. U kien imbagħad l-onorevoli li obbrinkat, l-istess onorevoli. Li wara illi għamlu ħoffa kbira mhux jien nidħol fiha, daħal il-pajjiż kollu fiha dik il-ħoffa tajjeb, dik il-ħoffa mbagħad ġi kajman dik il-ħamma ġiex bl-arja, min niftakar l-onorevoli li obbrinkat jiġi fil-Parlament. Jippreżenta l-budget tas 97 u bliktar mod anġeliku taf ġi għamel fil-Parlament bamblinna. 33 taxxa biex jirrispondi għat-toqba kbira li kien għamel l-onorevoli li obbrinkat forsi ħarbitlu fojdin snin għal semma xqal il-Prim Ministru Berlin forsi ma semmix illi b'differenza mill-ekonomija li mexxa hu Angela Merkel il-kanċillier jiġifieri il-Prim Ministru tal-Ġermanja l-ikbar pajjiż Ewropew bl-ikbar ekonomija taf x'qalet fuq l-ekonomija llum, mhux fuq l-ekonomija tal-obrinkat, fuq l-ekonomija llum. Qalet Malta hija mudell għal pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea.